Ifisser illi l-Partit Nazzjonalista, is-soċjetà ċivili, il-kunsilliera tagħna ġewwa Marsaskala, imma anke l-kunsilliera Laburisti, il-poplu ta' Marsaskala, l-NGOs, il-pressure groups, imma fuq kollox il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni u rbaħna għal ġid tal-poplu Malti u Awċi, speċjalment tal-Iskalin. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appena l-Prim Ministru għamel U-turn oħra, din id-darba dwar il-proġett tal-Marina f'Marsaskala. Meta kienet jindirizza attività taħt it-tinda f'San Ġiljan, Bernard Grech bl-aktar mod ċar saħaq li issa li saret din il-U-turn jippretendi li Robert Abela iwiet li dan il-proġett ma jsir qatt u mhux biss issa għax ġejja l-elezzjoni u saret kritika kbira fil-konfront tal-Gvern. Dan wara li il-mexxej Laburista Robert Abela ċeda għal pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista u ftit il-bot minn fejn il-Ministru Ian Borch insista kemm il-darba li dan il-proġett u bżonn jus. Nemmen illi l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi kollha hija li dan il-proġett jieqaf minnu fih. Fix-xhur li għaddew il-Ministru Ian Borch għamel minn kollox biex jippromovi dan il-proġett li sab l-oppożizzjoni wkoll tar-residenti Skalin u anke diversi organizzazzjonijiet kif ukoll tal-Minority Leader John Baptist Camilleri. Iżda, quddiem dan kollu Abela reġa' għażel li jisfida lil Borch magħruf li hu parti mill-klikka ta' Joseph Muscat aktar milli tal-lider attwali f'mossa li tista' anke tfissirlu it-tmiem ta' ministeru kbir bħal dak tat-toroq. Min-naħa l-oħra, l-aħbar li Abela għamel U-turn dwar il-proġett tal-Marina fil-bajja ta' Marsaskala waslet biex ħafna reaġixxew fuq il-medja soċjali u esprimew id-dubju dwar kemm il-mexxej Laburista verament għandu l-intenzjoni waqqaf dan il-proġett. Fil-fatt, ħafna qed jantiċipaw li l-intenzjoni ta' Robert Abela hi aktar relatata mal-elezzjoni ġenerali bil-proġett ikompli jekk jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Dan fil-waqt li kienu diversi dawk li b'mod apert faħru l-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista biex dan il-proġett ma jsirx. U ninsab vera kuntent illi l-Gvern għalek immissa jrid jagħtina weda li mhux se jwaqfu issa u jkomplih wara l-elezzjoni li ma jagħmlu qatt. Dik hija il-weda li nippretendi li għamel. Bosta kienu dawk li remarkaw li dan tal-Marina u episodju ieħor fejn anke mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista għamel id-differenza.